bħala kap ta' Partit Nazzjonalista qiegħed naħdem u jekk inkun fdat fit-tmexxija tal-pajjiż se nkompli naħdem biex jiena allura nagħmel kollu meħtieġ biex nerġa' nikseb lura il-fiduċja u l-kredibilità li jixraqlu pajjiżna. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervent telefoniku illi sarlu il-ħadd filgħodu fuq Net FM. Ftit tal-ilu ħarġet l-aħbar li l-Istati Uniti, ir-Renju Unit u l-Ġermanja ħadu pożizzjoni kontra l-Gvern Malti fir-rapport tal-Financial Action Task Force. Fid-dawl ta' dan Bernard Grech qal li din materja ta' importanza nazzjonali u li tista' tħalli effett negattiv bla preċedent fuq l-industrija tas-servizzi finanzjarji ta' pajjiżna u dak tal-gaming fost l-oħrajn. U għalhekk ħass il-ħtieġa li jagħmel il-parti tiegħu u jikteb personalment lill-FATF. Huwa qal li anke jekk Malta tgħaddi minn dan it-test, sfortunatament il-ħsara fil-konfront ta' pajjiżna diġà seħħet. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' f'kuntatt dirett man-nies u dan qed ikun rifless fil-ħidma li qed issir fil-clusters politiċi. Eżempju ċar ta' dan kienu l-proposti għal Għawdex illi ħabbar il-Partit Nazzjonalista aktar kmieni din il-ġimgħa. Turija ċara ta' kemm Għawdex qiegħed fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista. L-Awċin jinsabu mħassba ferm li taħt Gvern Laburista is-servizz tas-saħħa ma tjibx u għalhekk huwa biss il-Partit Nazzjonalista li qed joffri proposti konkreti għal ġid ta' Għawdex u l-Awċin. Nieħdu lura l-kontroll tal-isptar ta' Għawdex f'idejna. Għaliex ma jistax ikun illi il-poplu Malti u Għawċi jibqa' jonfoq il-miljuni u jagħtihom lill-operatur barrani illi sfortunatament mhuwiex qiegħed iżomm kelmtu mal-wedied illi fil-fatt kien ta'. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lil gvern sabiex jagħti iktar għajnuna ta' apparat lil persuni li jbatu mill-kundizzjoni tad-dijabete sabiex huma wkoll ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Il-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jagħti il-kelma tiegħu illi f'dan ir-rigward dan l-apparat għandu jiġi użat mill-persuni kollha illi bla dubju jagħmlu differenza f'ħajjithom il-persuni li jbatu bid-dijabete. Dwar is-saħħa mentali, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista qed identifika x'inhuma verament il-bżonnijiet tal-Maltin u l-Awċin kollha, fejn is-saħħa mentali qed tolqot lil ħafna nies u kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista qed jagħti l-attenzjoni meħtieġa lil dan is-settur. Fost il-proposti li ressaq il-Partit Nazzjonalista insibu l-bżonn ta' sptar mentali ġdid fil-prossimità tal-Isptar Mater Dei sabiex l-istigma li hemm dwar l-isptar mentali titneħħa. Apparti dan il-Partit Nazzjonalista qed iħares ukoll lejn kura li tingħata fil-komunità kif ukoll l-għajnuna li tingħata l-tfal sa minn età żgħira. B'dawn il-modi kollha u anke suġġerimenti oħra li tajna propju mill-cluster tas-saħħa, aħna nemmnu konvinti illi l-kura tas-saħħa mentali f'Malta tista' titjieb għaliex nkunu qegħdin impoġġu s-saħħa mentali tal-poplu Malti u Għawċi fuq quddiem-nett għaliex hekk ukoll nkunu qegħdin naħdmu kif irridu bħala partit għal kwalità ta' ħajja aħjar li inti tgħix taqla l-flus, però l-flus mhumiex kollox, inti trid tgħix ukoll seren, trid tgawdi wkoll il-ħajja u trid tgħix ħajja b'saħħitha kemm fiżikament kif ukoll mentalment. Marija Franca Lanza, Net News.